ridikola l-aqwa goalkeeper ta' dak iż-żmien fid-dinja, Schumacher, illi kien plejer illi ma jitkellem il-ħadd. Mnieħrum x'ammar, dak it-tip ta' plejer mnieħrum x'ammar, u kif Carmel Busuttil bil-finta tiegħu, tafgħu naħħu, tfaqalu l-ballun il-gowl nagħlora, u li niftakar jiena, ġifieri n-nies jolew hekk bidejhom, u l-ajta tal-gowl. Immaġina ta' Malta tiskorja kontra naħseb dak iż-żmien kien l-aqwa tim Ewropew jiena. Eżatt wara l-gowl, muġuh kif kien, John Holland kellu jċedi postu lil Alfred Azzopardi. Dobrev ta' struzzjonijiet biex jimmarka lil Rummenig. Alfred Azzopardi was in his best age, if I remember, 26-27. He didn't have much experience international, but he was a tough guy. He wasn't afraid. He was confident. And once I told him you have to mark Rummenigge, he wasn't scared, so he did a really good game against Rummenigge. Il-goal nissa l-konfidenza kbira fil-player stana. E kif Michael De Giorgio kompla joħloq problemi għad-difiża Ġermaniża. 14 minuta l-op, Carmel Busuttil weġġa f'tentativ li waqqaf l-Briegel. Beckenbauer issa jidher xi ftit nervuż. Ikun l-istess Briegel li għad il-free kick, konklużjoni fil-baxx, ballun ċentimetri barra. It-teddida fuq il-lasti Maltin tissokta, il-pressjoni tikber, biss id-difiża Maltija tiddefendi biqlubija l-crosses insistent tal-Ġermanja. Il-ħin għaddej, Malta fil-vantaġġ kontra dawn il-ġganti Ewropej. 27 minuta l-ok, aktar pressjoni mill-Ġermanja, iżda l-Maltin jissiltu determinazzjoni għal kull ballun. Il-pubbliku Malti baqa' jagħti l-appoġġ tiegħu. Il-Ġermaniżi saru aktar nervużi. Ajna kalmi, ajna konċentrati, disciplinati ħafna. Aktar tentativi mit-Tedeski sabu lil-rej mifsud bejn il-lasti Maltin dejjem attent. If we came 1-0 in the first half and at half time our morale will be even bigger. Fi 33 minuta Carmel Busuttil oddu reġa' ħasat lill-Ġermanja. Il-logħba qed issir aggressiva. Dobrev jagħti istruzzjoni minn fuq il-bank. Ir-rabja tal-Ġermanja issa tidher evidenti. Xuttijiet ta' Briegel darbtejn kienu mblukkati mid-difiża kompatta Maltija. Ftit wara, corner ta' Matteus daqa ta' ras ta' Föller ballun kemm oli. It-tim Malti der se jidħol jistrieħ fil-vantaġġ sakemm il-Ġermaniża rebħu free kick. Marax il-flajt tal-ballun. Ġifieri raħ il-ballun viċin wisq tiegħu. Għax kien vera goal soft. Ġifieri ma kellna qatt naqlaw dak il-gowl. Ġifieri jew kellu problemi anke fil-viżita tiegħu illi ma kkalkulax. Was a very soft goal, very soft goal. Remy Sut didn't save it too well, but it could happen that it's normal. Naħseb li kif utħanna weħeb xej, kienet tkun ħafna aktar differenti l-logħba mill-li ġara mbagħad it-tinħab. Xorta ma nippanejt li kuma skaraġ dak il-gowl naħseb il-pressjoni kien ħad tkun kbira kif il-faġġara fit-tinħab. Beckenbauer ħarruh ma' dan il-gowl. Żewġ minuti fuq il-ħin, Petrovic saffar tmiem l-ewwel taqsima. Madħul fid-dressing room għal mistrieħ, Carmel Busuttil der ċar li kien weġġa. Sinċerament, id-diskors li għajnuna dobre ma niftakrux, niftakar li fil-ħaftaj minn kont weġġajt, fil-fatt kont ħadd injection ukoll. Fit-tieni taqsima, Beckenbauer daħħal iż-żagħżugħ midfielder Olaf Ton, minn flok id-difensur Jacobs. Kienet mossa offensiva. Sa mill-ewwel ħinijiet, il-Ġermaniżi tefgħu lil Maltin jiddefendu biss. Ton mill-ewwel ħalla impad bil-ġirijiet tiegħu. Żagħżugħ promettenti ħafna fil-fatt tagħmel karriera kbira dak naħseb li kienet l-ewwel logħba tiegħu mal-Ġermanja li kien nhar kellu xejtin.
kien player flimkien ma' Matteus, niftakar Matteus ġa kellu ċertu ma kienx kbir fl-età, ma ġa kien ta' fama mondjali, naħseb u Matteus daw jagħmluna ħafna ħafna ħsara f'nofs igra. Second half I remember we started on a little bit cautious because I warned the players, I remember that they're going to go all out. So we have to play a little bit safe at the back. Team Germanis għamel l-sforzi iktar zejda fil-fatt ma bawx ilabu bitlet attakkanti ġew berba attakkanti u allura aħna kien qed nkunu ristretti li niddefendu għal ħin mitwal. L-elf partitarju Ġermanis preżenti issa saru aktar ansjużi. Rummenigge kien sfortunat meta din il-konklużjoni akrobatika ħabtet mal-menduda. Bir-referi jordna corner. Il-Ġermaniżi bdew jindunaw illi kienu qed joħduha għaspasso kif jgħidu t-Taljani. It-tempo tal-logħba żdiedet ħafna fit-tim ta' xima. Bdew jaqilbu l-logħob mill-lemin għaxellu, istreċċawna d-difens u ovvjament meta inti tilgħab kompatt u magħluq diffiċli għall-avversarju. Meta jibdew jaqilbu lek il-logħob minn naħa l-oħra kif bdew jagħmlu bil-long passes u jaċċeleraw jivveloċizzaw l-azzjoni. Insibu diffikultà, xumbat niġu darna mal-ħajt pra defiza. Ftit wara, Mifsud salva bi bravura din id-daqqa ta' ras ta' Ran minn cross ta' Ton. Sekondi wara, kontrattak izolat ta' De Giorgio, ballun neutralizzat. Il-Germania mill-ġdid viċin jimorru fil-vantaġġ. Frikik ta' Herget ma kienx il-bot mill-lasti Maltin. Massialo, ġogat daħal jilab minn flok li mweġġa Muscat. Kien qed iberra għall-formazzjoni Maltija u l-Ġermaniżi skurjaw 20 minuta mit-tmiem. Beckenbauer ħasli kien il-mument li jafas aktar lid-difiża Maltija. Ridu tielet gol biex iserħu rasom. Wara dak li ġara fl-ewwel taqsima ma fdawx lill-Maltin. Mifsud wetta aktar sejf sbieħ biex iċaħħad lill-Ran u aktar tard lill-Ton. Skontra ta' insidjus, il-Maltin kellhom opportunità ta' deb jimpenjaw lil Schumacher. Joey Gardner jidħol fil-kaxxa, jipprova, jistenna l-ċart mistabu, mbagħad huwa kamel bu tittieħ il-krozja, il-ballun jispiċċa ġejti Akulina li żomm jaġġel possess tal-ballun ta' jafferm lil Joey Gard minn ġdid Joey Gard jixxutja barra. It-tielet gol Ġermaniż wasal fl-84 minuta. Azzjoni persistenti tal-Ġermanja nislet paniku fid-difiża Maltija. Ballon imdender, Ran, ballon jaħat mal-latta u jispiċċa ġewwa il-ballun. Fortunatament, ballun jaħat mal-latta u jirmexxielu. Li titlef mal-Ġermanja tlieta wieħed ġew imma kienx xi ħaġa. Il-prestazzjoni kienet tajba, aħna dak iż-żmien kienet ikollna ħafna prestazzjoni tajbin, għalkemm ċertu riżultati ma kienux jiġu mal-prestazzjoni. Anka l-iskurjajt in-nies ġa kważi kuntenti li skurjajt kontra l-Ġermanja, ġifieri issaċ aħna issu ma kienniex nitilfu. Bil-partitarji Ġermaniżi għadhom jifirħu, anqas minn minuta wara il-Maltin ħarbu fuq kontrattak. Players Martin Usua, Michael De Giorgio, Liden del Ballone Ordimu, Carmen Cusutilda, Atarasta Frigel, Raymond Fiera più sciutti al ballone, e c'è Giova, oh Raymond Fiera più storia, vogliamo le storie. Moment illi quasi quasi ħatma kienet jistenna, reazzjoni tajba għala Maltija illi we didn't throw in the towel, għadna sma ħna għadina u ħanilabu għasja l-axħar u jek kistaw tirpulna l-pulna, pero mus sanċedu. Meta ġittini għu un bat, jisu nis għamu. Ma nafx kien f'kien fadal ħin, ma jidillix li kien fadal ħin ħafna, imma jenna sebb li kien fadal ftit ħin iħor, ma nazzardax najlek li konna nġibu dro. Għax tant l-spirtu fil-ground kien qawwi li jisek tamel dik is-saħħa żejda. Beckenbauer derħu żbien mingħajr ma jagħti l-impressjoni li kien inkwetat. Il-Maltin inklew konfidenza u emnu li tassew setgħu jiskurjaw il-gowl ta' dro.